They will beat you, then take you to hospital and say that we've been in a fight with other immigrants. Hekk qal Osman Diko mill-Migrants Network for Equality waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ridu jagħtu stampa tal-allegati ksur ta' drittijiet tal-bniedem fiċ-ċentri ta' detenzjoni f'pajjiżna. Tkellmu dwar dik li sejħu bħala sitwazzjoni inumana f'dawn iċ-ċentri u kif minkejja l-appelli li jagħmlu għal bidla fis-sistema baqa' ma sar xejn. Dan huwa Xami Teher, immigranti ieħor li qatta' 6 xhur f'wieħed miċ-ċentri ta' detenzjoni. Jallega li fl-2005 spiċċa msawwat brutalment minn 5 soldati. Li din il-press conference għamalet ma'hix kontra s-soldati u naqas kontra l-Pulizija u naqas kontra Malta. Hija just press conference kontra s-sistema ta' detention center u kontra s-sistema tal-ħajja tar-refuġjati illa u Malta. Il-Gvern għandu jieħu azzjoni qalu l-immigranti. Għandu jsaqsi x'jiġri f'każijiet bħal dawn. Jisaqsi x'qed iwassal biex l-immigranti jaħarbu. Jgħidu li huma konxji bil-problema tal-immigrazzjoni irregolari, iżda huma mhumiex persuni kriminali. Tux saqsi ħafna mill-immigrant min issowwet jgħidulok ma nqalgħu 3 ejjam, ma nqalgħu l-ġimgħa f'kamra. Vera affarijiet ħażin ħafna ma nafx din l-ordni min jaħtieha daw is-soldati jew l-Pulizija jew ħadd min jaħtuhom dan l-ordni. Jitkellmu dwar it-taħriġ tas-soldati u kif posthom mhux fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Kulħadd jaf li s-soldati hija kull persuna soldati huwa trenjat għall-gwerra, trenjat għall-armi, l-ħajja tagħhom mhix bħal kull persuna, kull ħaġa jridha żgħat is-soldati u titfgħu ma' nies dan ix-xogħol huwa mhux tiegħu illi titfgħu hekk fid-detention center. Qalu li l-Gvern għandu jagħti aċċess lill-midja u lill-pubbliku biex jaraw bajnejhom f'liema kundizzjonijiet qed jgħixu. U jiena waħed mill-migrant ma nixtaqx li nisma' Malta hija hekk, għax il-Maltin il-ħajja tagħhom normali mhijiex hekk. Preżenti wkoll kien hemm diversi għaqdiet mhux governattivi, il-koll jappellaw għal bidla fis-sistema taċ-ċentri ta' detenzjoni. Qalu li l-vittmi mhumiex biss l-immigranti, iżda anke is-soldati, il-pulizija u l-uffiċjali ta' ċentri ta' detenzjoni. Sostnew li 18-il xahar f'detenzjoni huwa twil wisq. Qalu li l-massimu ta' żmien ta' detenzjoni għandu jkun 6 xhur. Fit-tmiem il-konferenza ħabbru li nhar l-erba' li ġej fil-5 ta' wara nofsinhar ser titella protesta siekta li tibda mill-Funtana ta' Tritoni u tibqa' sejra sa triq ir-Repubblika.